Kif ninsabu fl-aktar perjodu festiv tas-sena, iż-żmien tal-miliet, huwa stmat li 25% tal-passiġġieri li jivvjaġġaw matul ix-xahar ta' Diċembru mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta jkunu Maltin. Fis-stqarrija li ħareġ l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta indika li l-qofol tal-festi mistenni jintlaħaq fis-27 ta' Diċembru, meta madwar 206 tjiriet se joperaw lejn u minn Malta u b'madwar 30,000 passiġġier f'ġurnata waħda. Dan il-livell ta' attività mistenni jaqbes it-traffiku medju ta' kuljum tal-ajruport matul ix-xhur tas-sajf. Dan juri l-popolarità tal-vjaġġar f'Diċembru, speċjalment fost residenti Maltin. Al kontrarju ta' dan il-jum tal-miliet mistenni jkun l-aktar jum kwiet tas-sena fl-ajruport, b'50 titjira minnu lejn Malta, biss skedati. Dan għaliex ħafna turisti jaslu fid-destinazzjoni tagħhom qabel il-miliet sabiex jiċċelebraw il-festi mal-familja u l-ħbieb. Fil-waqt li residenti Maltin jammontaw għal-medja ta' wieħed minn 6 vjaġġaturi matul is-sena, fix-xahar ta' Diċembru dan l-ammont jiżdied għal wieħed minn kull 4. Din iż-żieda tiġi fi żmien tal-vaganzi tal-iskola, laqgħat tal-familja u interess dejjem jikber fid-destinazzjonijiet tax-xitwa. Il-Polonja wkoll saħħet il-pożizzjoni tagħha bħala suq ewlieni għal Malta. Żieda fil-frekwenza tat-titjiriet poġġieta fit-tielet post f'Novembru wara r-Renju Unit u l-Italja. Il-Ġermanja klassifikat ir-raba' post wara li rreġistrat kabbir marġinali matul l-2024 fil-waqt l-Ispanja reġgħet daħlet fil-quċċata tal-5 minħabba tkabbir b'żewġ ċifri. Flimkien dawn il-5 swieq kienu jammontaw għal kważi 62% tal-vjaġġar ta' 734,791 passiġġier irreġistrati fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta f'Novembru.